Bernard Gregg jikkonferma li quddiem sfida fuq livell globali huwa jitfa' l-peace fuq in-nies bħal żmien Gonzi PN. Dan meta kien mistoqsi dwar kemm huwa mħasseb bil-kriżi tal-enerġija u l-gass li qed tinħass madwar l-Ewropa kollha. Iżda din il-mistoqsija Bernard Gregg stqarr li kif fl-2008 u snin ta' wara għolew il-prezzijiet dawn jolew għal kulħadd. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Din kienet konferma oħra li quddiem sfida internazzjonali Bernard Gregg jitfa' l-peace fuq in-nies. Dan hekk kif kienu stess li jagħmel paragun ma' snin fejn il-gvern ta' Gonzi PN kien jgħid hekk. Mela tqogħdux tħarsu lura u tgħidu se jerġa' jonħoss għax mhux se jerġa' jonħoss. Mela rridu nidraw. Dak li qal Bernard Gregg ikkuntrasta bil-bosta ma' dak li qal il-Prim Ministru Robert Abela wara summit mal-mexxejja Ewropej li qed jirrifjuta li jħalli l-piżijiet jitabbew fuq in-nies. Issemma wkoll il-punt li huwa importanti li nipproteġu l-ċittadini tagħna miż-żieda fil-prezzijiet. U għalhekk ikun nemmen fil-fema tiegħi huwa żball kardinali li f'dan il-mument ta' rkupru ekonomiku iż-żidiet li qed naraw fil-prezzijiet tal-enerġija jinxteħtu fuq in-nies. U hemmhekk fejn qegħdin naraw ukoll aħna bħala pajjiż li nintervjenu sabiex nibqgħu nżommu lill-poplu tagħna protett minn dawn iż-żidiet fil-prezzijiet ta' enerġija fil-waqt li fl-istess waqt fuq livell ta' Kummissjoni u ta' Kunsill Ewropew aktar tard dan ix-xahar insibu soluzzjoni potenzjalment permanenti għal dan il-fenomenu li qegħdin nesperjenzaw bħalissa.